Hemm bżonn iżjed infurzar tal-liġijiet fit-toroq. L-inċidenti dejjem se jiġru, iżda l-infurzar adekwat tal-liġijiet jista' jnaqqas daw il-perikli. Dan hu sentiment li ġie espress fil-editorjal tal-ħadd tal-Malta Today u Times of Malta li ddiskutew kif it-toroq ta' Malta saru wisq ta' periklu, primarjament għax m'hemmx infurzar adegwat tal-liġi. Fl-editorjal semma kif il-fatalitajiet fit-toroq matul dawn l-aħħar ġimgħat żdiedu b'mod drastiku, tant li l-editorjal ta' Times of Malta sostna li din kienet l-iżjed ġimgħa fatali fit-toroq f'25 sena. L-editorjal tal-Malta Today sostna li hemm bżonn jinħoloq Road Safety Bureau li jinvestiga dak li wassal sabiex iseħħu l-inċidenti, ħalli min joħloq il-liġijiet u min jiddiżinja t-toroq ikun jista' jifhem dak li hemm bżonn isir. Hemm bżonn ukoll infurzar permezz ta' uffiċjali fit-toroq li jwettqu testijiet tal-alkoħol u d-drogi matul is-sena kollha. Fiż-żewġ editorjali semma li l-Gvern kien wiegħed li se joħloq kummissjoni investigattiva għas-sigurtà tat-trasport u minflok ħolqu biss unità uffiċjali tal-pulizija speċifiċi għat-toroq. Għalkemm jibqa' l-fatt li din il-kummissjoni għandha tkun ta' priorità assoluta għall-Ministru tat-Traffiku Chris Bonnet. Fl-analiżi tagħhom il-ġurnali sostnew li hemm bżonn iżjed edukazzjoni dwar is-sigurtà fit-toroq u jekk ikun hemm aktar infurzar strett tal-liġi, is-sewwieq se jkollu iżjed inċentiv sabiex isuq b'mod adekwat u ma jitfa' ebda ħajja fil-periklu.